Alla tana isma talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna lik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tat-Tbatija meta sina Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-ort u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha u dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tat-Tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
Nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu affrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dak li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tat-Tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu affrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tat-Tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim birkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbaħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tat-Tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif fis-sema jda fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbaħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħluwa u ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk lejnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan t-turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu l-tat-Tbatija, Missier Eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu Qaddis Alla, Trinità Qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midimbin, faraġġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa u Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Malla inkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassist d-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen.